Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li mhux se jieħu ebda passi fil-konfront tad-deputat Tony Bezzina sakemm jinqata' tal-appell. Simon Busuttil ikkonferma dan meta wieġeb domandi ta' ġurnalisti minn midja oħra fi żjara li għamel it-tlieta filgħodu. Minflok stqar li Bezzina se jerfa' responsabilità politika, Busuttil irrefera lil ġurnalist li għamel domanda għat-Times of Malta. Għal-inqas jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista sakemm jinstema' l-appell. Sakemm jinstema' l-appell għaliex? Għalfejn. Fuq prinċipju, Dr. Busuttil. Diġà. Ħanajdlek x'ħareġ jekk taqra jiena qrajt ir-rapport tat-Times illum, jekk taqra t-Times taf x'ħareġ tim. Nhar it-tnejn il-Qorti konfermat li Tony Bezzina bagħat ħaddiema jagħmlu xogħol fil-Gażin Nazzjonalista taż-Żurrieq u saħansitra talabhom jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Bilan li jirbħu aktar ħin Tony Bezzina kien imġiegħ li jappella biex hekk Simon Busuttil jista' jgħid li se jistenna l-eżitu tal-appell. Mistoqsi x'jiġri jekk anke l-appell jintilef, Busuttil ma kellux tweġiba. Naħseb li nħallu l-appell jinqata'. Titlef l-appell u mbagħad jiġri, Dr. Busuttil. Mistoqsi jikkundannax l-aġir ta' Tony Bezzina, Simon Busuttil ma felaħx jibqa' quddiem il-ġurnalisti. Inti tikkundanna imma. X'għad ieħor? Le, saqsejtek domanda. Grazzi ħafna lil kulħadd, skużawni. X'mhix kapaċi